Dr. Mark Anthony Falzon, antropologu u kif ukoll opinjonista f'Gazzetta Lokali. Għadri falsun il-għazgħat tal-li ġejt f-reporter. Inti għaparti li antropologu tiktab ukoll rubrika fil-Sunday Times. Xtaqt nibda blow, bxi ħaġa li laqatitni. Kont zminilu tħares li l-gazzetti fuq stazzjon, il-Campus FM, u bazz pari xejt. X'kien ġara l-għana. Għax kont nuhu pixir nisma xi ħadd differenti, mhux neċessarjament taqbel minn qabel miegħek f'kollox, imma x'kien ġara, x'kien l-ispiċċajt, deċidej biex titlaqx? Le, kien hemm kwestjoni ta' jekk dak li għadd bħala kontenut kienx legalment aċċettabbli u le, skont il-dirigenti tal-istazzjon, jien fl-opinjoni tiegħi kien legalment ma kienx hemm problemi, kien dak kien jikkonċerna l-kwestjoni tal-immigranti eritrejani illi kienu dbatu l-lura dak iż-żmien kienet tkunet kwestjoni pjuttost kbira dina fil-dibattitu nazzjonali. Kienu dbatu l-ura u milli jidher daw kienu spiċċaw ħażin l-Eritrea. Kienu spiċċaw ħażin ħafna, eżattament. Kienu qatlu probabbilment. Kienu spiċċaw taħt il-madum. Eżatt, eżatt. Jekk mhux taħt il-madum. Jiena kont tkellem fuqha u kont pjuttost kritiku ta' minn ħadd id-deċiżjoni u jidher li stajt il-kontenut seta' kien libellus. Jiena ovvjament ma derlix dik il-libellus, fil-fatt qatt ma fetaħ li libell fuq qadim l-għalir u laqas l-istazzjon, però ġara dak li ġara u ovvjament jiena ma konx lest li jekk ma nistax irid ikolli ċerta libertà illi ngħid li rrid ovvjament fil-parametri tal-liġi u ta' dak li huwa aċċettabbli. Dik kienet il-kwestjoni. Dak l-argument naħseb jien naqas kieku niftaħ qalbi jew ħalqi għax il-libelli li għandi. Dik kienet il-kwestjoni kollha. Bħal-medalji tal-gwerra. Qatt għandi relazzjonijiet tajbin. Imma inti persuna niftakar sewwa dek tesprimi opinjonijiet pjuttost kontroversjali. Ġifieri tmur kontra l-mowġ xi kultant. Ċertament ma tesprimix l-ħsibijiet tal-persuni dak li il-middle of the road. Għana għalek, jene tiprova tkun naqra iktar reprezentattiv, fis-sens iktar wiesa, naħseb jiena, fil-fatt mhux kontroversjali, hemm inqas iktar kontroversjali għal ċertu settur forsi tal-popolazzjoni. Ma tista' tgħini, jiena nista' nagħtik eżempju. Għandik eżempju, yes, għandik eżempju. Per eżempju, jiġri tkellem fuq il-kaċċa. Jiena qed nagħmel riċerka fuq il-kaċċa, issa fil-kuntest. Bħala antropologu, jiġifieri. Bħala antropologu, yes. Jiġifieri riċerka rigoruża mhux riċerka sistematika. Issa fil-public sphere Malti, jiġifieri fil-gazzetti, eccetera, mhuwiex aċċettabbli ħafna li titkellem fuq il-kaċċa b'ċertu mod. Issa jiena naħseb li ġiri tkellimt fuq il-kaċċa b'dan il-mod li jista' jidher li huwa pro kaċċa. Fil-fatt jiena ma kontx qed nagħmel argument la pro laqas anti kaċċa ma jinteressanix jekk hux fawru. Kont tkun akademiku f'dak is-sens. Nirrepreżenta se ċertu punt sa fejn naf, ovvjament. Dak li qaluli l-kaċċaturi li nagħmel riċerka magħhom. Issa da fil-fatt mhuwiex kontroversjali per se, mal-kaċċaturi żgur mhux kontroversjali għax fil-fatt ħafna kaċċaturi ħadu gost bliqat. Imma ma ċertu settur ta' poplu li ovvjament jixtru gazzetti bl Inglis, etc. Dat tip ta' opinjoni tista' tkun kontroversjali. Imma personalment ukoll għandek opinjoni ċari dwar il-kaċċa mbagħad fuq livell personali. Dawk nippreferi nżommhom għalija għax dawk m'għandhomx jaqsmu xejn mar-riċerka tiegħi u fix-xogħol tiegħi nipprova li dawk l-opinjoni nżommhom għalija. Kif għandi opinjoni fuq ħafna fejt oħra nżommhom għalija. Il-karattru jew il-personalità ta' antropologu huwa dejjem persuna li jistaqsi. Inti speċjalizzajt f'qasam partikolari lil minn xtutna mhux hekk. Ejdina ftit fuq. Dili għattint interessanti ħafna, jekk t-permetti li namel tangent zaħi. Għax inti għat li jistaqsi veru, l-antropologija għand element naqra sovverżiv fija, minna nifisa. Illum il-ġargin huwa speċi bottom-up, element illi
tamel mistoqsijiet fuq l-affarijiet li huma ġeneralment aċċettati fis-soċjetà, mhux għall-gost li tkun kontroversjali, laqgħa xejn. Imma li inti ma tieħu xejn bħala given u tipprova tikkwestjinja sa ċertu punt kollox. Inti ma taċċettax u mhux qed nippruva npoġġik li nfaqlek, inti ma taċċettax dak li tisma', imma l-ewwel tittara dak li qed tisma' u jiġifieri tittara ġustifikazzjoni għal fejn tisma' xi ħaġa. L-antropoloġija bħal ħafna xjenzi soċjali oħrajn taf il-fatt anke s-soċjoloġija sa ċertu punt. Ma tmurx tajjeb pereżempju f'kuntesti ta' dittatorijat, fil-fatt f'kuntesti ta' tiranija u dittatorijat l-antropoloġija ġeneralment titneħħam l-universitajiet. L-antropoloġija hija suġġett kważi implicitament mhux kontroversjali, imma hemm ċertu element ta' sovverżjoni fih. Verżjoni, inti tikteb ċertament f'ġurnalu għandek opinjoni u l-opinjoni, opinjonista, taqbad it-temi, taqbad temi differenti. X'huma t-temi tal-ġurnata llum fl-opinjoni tiegħek? Jien fil-fatt nipprova kemm jista' jkun sa ċertu punt insib bilanċ bejn in-nevi tat-temi tal-ġurnata għax inkella nispiċċaw kulħadd jirriproduċi l-istess temi, jekk pereżempju l-ġimgħa qed nitkellmu fuq it-teatru. Allura nispiċċaw kulħadd jitkellem fuq f'daqqa waħda minn fil ma kellha interessi. Ma x'inhom l-affarijiet li jeċċitawk meta tikteb? Le, ma qatt ma kell nħil fuq nista' nikta fuq xil. Le, mhux qed ngħidlek, f'xilma le mhux qed ngħidlek jekk ċaħt waqfek. X'hom affarijiet li tħoss li għandek tikteb dwarhom bħalissa. Ħanajdek veta kważi kollox bħalissa għaddej isu ktar fuq heritage ta' postijiet urbani, per eżempju, speċjalment fuq il-kottonera, hekk li huwa suġġett li qed jinteressani ħafna bħalissa anke x'għed nagħmel xi ħaġa hemmhekk. Ġej interessat ħafna fuq dak il-. Inti forsi ma tixtieqx titpoġġa f'kaxxa bħalma jitpoġġew nies oħra f'kaxxa, imma kellna antropoloġisti barranin u għandna antropoloġisti lokali li ċertament għandhom ċertu leanings politiċi, mhux f'sens nazzjonist jew laburist, imma jaħsbuha ta' Xellug jew tal-Emin. Yes. Inti fejn tpoġġi lilek innifsek? Żgur mhux fuq ix-Xellug. Żgur mhux fuq ix-Xellug. Ejja ndur fuq l-ambjent. Mark inti mhux qed nirreferi għal Partit Laburista Malti by the way. Għamilt dik ċara qabel. Għalfejn ma kellek għalfejn terġa' tagħmel dal punt fuq Partit Laburista. Ma tikkunsidrax bħala partit. Le mhux għalhekk għax naħseb li f'Malta, mhux Malta biss tagħdi, speċjalment f'Malta, waslu inti tikkategorizza lilek innifsek bħala Laburist jew Nazzjonalist you've had it. Dak kollu li tajt huwa vvizzjat. Jekk inti Laburist, mela l-kritika tiegħek tal-gvern tiġi mingħajr impatt ta' xejn. Għax Laburisti huma expected li jikkritikaw il-gvern by default. Mela l-kritika tiegħek tal-gvern tispiċċa. Jekk inti and vice versa, insomma, jekk inti tajt l-internazzjonalist mela l-kritika tiegħek tal-Partit Laburista spiċċat. Ma ċertament Mark inti nifalson f'ċerti opinjonijiet u f'ċerti Asma, ikkritika l-gvern fuq ċerti deċiżjonijiet. Imma mhux bħala Laburist. Le, ma u fil-qosor ħafna issa, u l-ambjent kien ċentrali f'ħafna fil-kritika tiegħek. Inti anke sa ċertu punt twelit fil-faqaltiet ambjentali, kellek għal tim. X'inhi is-sitwazzjoni fl-opinjoni tiegħek, x'inhu l-barometru, x'qed taqra dwar l-ambjent Malti? Jien li nipprova fil-fdiet tal-ambjent anke meta nikteb, nipprova illi noħroġ again points of view naqra differenti minn l-istandard. Tini eżempju. Għandek eżempju. Per eżempju, l-użu tal-art f'Malta. Il-diskors isu dominanti, speċjalment fil-gazzetti bl-Ingliż, huwa pro-ramblers, per eżempju, kontra kaċċa, kontra ċertu ċetru encroachment ta' nies popolari fuq l-art, kontra l-boat houses, etc. Isu hemm kważi litanija, isu krido kważi. Issa jimx qed ngħid li ma naqbilx miegħu u dan jew li naqbel, qed ngħid biss illi anke bħala antropologu wkoll nispera tirrappreżenta setturi differenti, inklużi pereżempju n-nies tal-boat houses nagħmlu mod. Again, mhux qed ngħid naqbel ma li jagħmlu, però li qed ngħid huwa li l-vuċi tagħhom għandha post ukoll fil-sfera pubblika Maltija. Għandha post anke biex niddeċiedu li m'għandix post l-ewwel irridu ntuha post. Allura naħseb li meta tikteb fuq l-ambjent importanti li toħroġ perspettivi li mhux normali ssibhom fil-gazzetti mainstream bl-Ingliż. Speċi the typical middle class argument, dik tipprova wieħed jiċċallenġja. Ma kenti Franzol, għaddu 10 minuti, nirringrazzjak tal-ġejt fil-reporter.